ma nġibux mandra naħalluh kif insibuh li wejjeħ iġibu iġridel u l-wirġien u dawn jamlu xelata bizzibel kullimkien. Jekk jibqa li kell sejjed li jint ma spiċċajtux ħudu id-dar miegħek mhux sew li ma teħdux. Fil-borza għandek tqiedu toħroġa meta jmiss għax hemm ħadd ieħor miegħek fid-dinja m'hawnx jien biss. Fejn hu r-rispett biex jimxi kollox perfett. Dan hu l-kunċett hemm bżonn ir-rispett. Smajtni sewwa xett għandna bżonn ir-rispett.